il-kaċċatur kien spiss jiftaħar li meta jmur għal-kaċċa fuq il-ħmara dritt daqsu żgur li ħadd ma kien jispara bil-lejl binara li xejn ma jimporta Martin jisparaw dejjem jolqod xorta l-ħmara jajjat hej immorru żmien għaddej warbulna x'Martin ġej x'waħda di beda jbexbex għodu x'waħda di tiri s-siġar bdew jirtodu fid-lam derlu l-lemaħ tajra kbira minn wara ħajta fit ħażin immira bis-sewwa jew bid-newwa kien laqat l-akbar lewwa mal-ħiġ li qisu ċmajra biex jaħtaf dik id-dajra u sab li dak li fuq u Martin spara ma kienx għasfur iżda wid-dejn il-ħmara Martin ma sbieħi ħares lejn is-sema u jgħid immorru l-passab dit tinġema waqt li sejjer rikeb fuq il-ħmara irħilu jgħod kien diri sej jispara disa u l-askrata ġejċi ħnina inħossa l-kull gamima u kull summina fil-passa tal-gamim ikkella tas-summin warbuli jaġejjien x'waħda di beda jbexbex għodu x'waħda di bittieri s-siġar bdew jirtodu fid-lam jinderlu l-lemaħ tajra kbira minn wara ħajta fit ħażin immira bis-sewwa jew bid-newwa kien laqat l-akbar lewwa mar jiġri qisu ċmajra biex jaħtaf dik id-dajra sab li dak li fuq u Martin spara ma kienx għasfur iżda wid-dejn il-ħmara Martin il-kaċċatur Martin il-kaċċatur bis-sewwa jew bid-newwa kien laqat l-akbar lewwa mar jiġri qisu ċmajra biex jaħtaf dik id-dajra u sab li dak li fuq u Martin spara ma kienx għasfur iżda wid-dejn il-ħmara wid-dejn il-ħmara l-qar Bravu Martin Grazzi